Il-ġimgħa wara nofsinhar ġew ppreżentati numru ta' proposti brabta mar-riforma fil-qorti ta' droga bilan li dawk l-individwi li jkollhom każ il-qorti brabta ma' droga jingħataw riabilitazzjoni flok priġunerija. L-ewwel proposta ili jiżdiedu il-membri tal-bord ta' riabilitazzjoni għal persuni li nqabdu bid-droga. Din l-emenda hija ntiża sabiex tiġi evitata sitwazzjoni fejn ma jkunux jistgħu jsiru seduti tal-bord minħabba nuqqas ta' attendenza ta' membri jew membri. Preżentament il-bord huwa magħmul minn 4 membri, iżda b'din l-emenda se jiżdiedu għal 7. Proposta oħra hija l-kjarifika tal-ħtiġijiet sabiex il-qorti tikkonverti ruħha f'qorti dwar id-droga. Dan ifisser li jekk persuna tkun għamlet rejat f'perjodu fejn l-akkużat kien dipendenti fuq id-droga, tkun kwalifikata sabiex il-każ jinstema' f'qorti dwar id-droga. Apparti minn hekk dawn il-proposti jinkludu wkoll eżerċizzju ta' diskrezzjoni tal-qorti sabiex tikkonverti ruħha f'qorti dwar id-droga. Proposta oħra f'din ir-riforma tinkludi wkoll id-dmir illi d-deċiżjonijiet tal-bord ta' riabilitazzjoni ta' persuni nqabdu bid-droga ikunu sostanzjati bloti tar raġunijiet. Dan ifisser li r-rapport minn dan il-bord kollu wkoll spjegazzjoni ta' ċirkostanzi partikolari tal-każ. Ir-riforma qed tiżiġi li d-deċiżjonijiet li jittieħdu mill-bord ikunu komunikati mal-qrati l-oħra sabiex jekk l-individwu għandu kawżi oħra dawn ikunu jistgħu jieħdu konsiderazzjoni tal-konklużjonijiet dwar ir-riabilitazzjoni tal-akkużat. Barra minn hekk proposta oħra tindirizza l-bżonn ta' proċess aktar ġust għal dawk li jkunu skontaw sentenza f'każijiet passati ta' possess sempliċi fil-ħabs, dan bilan l-individwu jingħata ċans ieħor. Permezz ta' din ir-riforma se jkun hemm il-possibilità ta' proċess fil-qorti kriminali mingħajr ġurati. Dil konsultazzjoni pubblika dwar din ir-riforma se tibqa' għaddejja sad-9 ta' Frar.